obbligu u dmir għal kull pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea li jkun fil-Presidenza tal-Unjoni. Issa miss ukoll allura etern li Malta tista' tassum il-Presidenza b'daw is-6 xhur li nsabu fihom. Tpoġġi lill-pajjiżna fiċ-ċentru tal-ħidma li tkun għaddejja fl-Unjoni Ewropea mit-tliet pilastri tagħha, il-pilastru tal-Kunsill, tal-Ministri u l-Kunsill Ewropew, il-pilastru tal-Kummissjoni Ewropea u l-pilastru forsi anqas importanti imma siewi wkoll tal-Parlament Ewropew. U xogħol ikollu x'jaqsam mal-koordinament tal-politika, tal-miżuri, tal-ħidmiet. Kemm dawk li jinsabu kurrenti u għaddejjin quddiem fl-Unjoni Ewropea. U kemm ukoll il-ġodda li qed jiġu żviluppati. F'ħafna livelli, f'ħafna laqat, livell tekniku, livell ta' diskors mas-soċjetà ċivili, il-livell burokratiku bejn l-uffiċjali, il-livell diplomatiku li jkompli jirfina, il-pożizzjoni li kunu qed jittieħdu, mbagħad il-livell ukoll politiku fil-ministri u mbagħad il-kapijiet tal-gvern u tal-istat. U x-xogħol tal-pajjiż li jkun fil-Presidenza Malta f'dal-każ se jkun dak illi jikkordina dawn il-ħidmiet, dawn il-laqgħat, dawn l-attivitajiet. Niżabu fi żmien kumpless ħafna l-Unjoni Ewropea, diffiċli ħafna l-Unjoni Ewropea, fejn ħafna kriżijiet mill-aħħar snin u problemi tal-aħħar snin għadhom fuq il-mejda, kif ukoll mbagħad ġejjin sfidi ġodda. Fuq kollox f'nofs din il-Presidenza, il-fatt li r-Renju Unit se jkun qed jiddepożita t-talba tiegħu biex joħroġ mill-Unjoni. U allura l-isfida l-Presidenza Maltija se tkun dik li fil-koordinament li jsir u fit-twettiq tal-ħidmiet li jkunu għaddejja, iżommu l kulħadd jitkellem u kulħadd u tassigura mbagħad li kemm jista' jkun ikun hemm qbil fil-oqsma kollha ta' tmexxija dwar deċiżjonijiet li kulħadd kemm jista' jkun qed jaqbel magħhom. Għalina ċertament l-aktar problema kbira hija dik tal-immigrazzjoni. U hemmhekk l-isfida għall-Gvern Malti hu li bil-rwol ċentrali se jkun qed jieħu f'din is-sistema, iressa dejjem aktar il-quddiem xi forma ta' qbil serju fuq kif l-Ewropa għandha tiffaċċja l-isfida tal-immigrazzjoni bl-anqas dannu u bl-akbar benefiċċju għal kulħadd. Se jkun hemm ukoll u naħseb li din hija ħaġa tajba, konċentrament minnha tal-Gvern Malti kemm jista' jkun illi kwistjonijiet tal-Mediterran jidħlu fiċ-ċentru tal-isijien li jsiru fl-Unjoni Ewropea fl-aħħar żminijiet il-Mediterran donnu ntesa. Naħseb illi aħna ninsabu fl-aħjar pożizzjoni bħalissa biex fit-tressiq tal-aġenda li hemm quddiem l-Unjoni Ewropea l-Mediterran jerġa' jieħu rwol importanti. Ma ċertament l-akbar sfida quddiem Malta fi żmien li ġej se tkun dik li meta r-Renju Unit jiddepożita t-talba tiegħu biex joħroġ mill-Unjoni Ewropea li se tkun mbagħad tagħti bidu għal negozjati diffiċli, komplikati u xaktarx li jkunu wkoll negozjati li fihom jinqala' ħafna tilwim, Malta tkun ċentrali naħseb jien biex tissettja l-proċeduri biqbil ħalli jimxu l-affarijiet il-quddiem kemm jista' jkun brida tajba u biħsieb għal soluzzjonijiet li jkun ta' benefiċċju għal kulħadd. Sfida kbira din il-Presidenza, li sab konvint li Malta se turi li kapaċi li tilqa' din l-isfida, dan l-obbligu, dan id-dmir. It-tħejjiet li saru matul dal-aħħar snin kienu impressjonanti minnha tal-Gvern Malti u naħseb jien li hemm bażi solida biżejjed biex dawn is-6 xhur ikunu produttivi, produttivi għall-Ewropa u koll produttivi għal Malta għax kun qiegħda tieħu isem li mhux biss kapaċi tmexxi proċeduri komplikati fuq bażi kontinentali, ma li għandha wkoll id-den u l-ħila li fejn tista' tressaq veduti differenti il-pleċurxin tkun qed tagħmilha b'konsistenza, b'koerenza, b'rida tajba u fuq kollox b'ġenwinità.